Azzopardi sejjaħ bħala msieken lin-nies ta' Adrian Delia wara li fil-lejl ta' bejn il-Ħamis u l-Ġimgħa u ħireġ mid-Dar ċentrali, partitarji Nazzjonalisti ta' Adrian Delia provaw iħebbu għalih. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Azzopardi wara l-filmat ta' One News juri l-kommozzjoni li nqalet meta attivisti Nazzjonalisti deru jagħtu s-salta liħ u akkuża lil Adrian Delia li qed jitma' kliem ta' firda u mibeda. L-attivista Delia qallu niltaqgħu Jason, jien u int. Azzopardi kiteb lil dawn l-imsieken nikkumpatilhom għaliex fl-aħħar xhur ġew mitmuha kliem ta' firda u mibeda minn min imexxi l-Partit Nazzjonalista kontra deputati Nazzjonalisti stess se jumejn ilu fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista stess illi sa-lum kienet imbarrata għalija u għal sħabi. Lil dawn in-nies li ppruvaw iħebbu għalih u jgħiruh id-deputat ta' 17 l-eroj blu qalilhom li se jiltaqgħu il-Qorti. Lil min sfidani, eddidni, għajjarni u ħeppalija ngħidlu illi issa niltaqgħu il-Qorti, saħa Azzopardi li qal ukoll li hu ma jibżax minnhom. Ma kienx biss Azzopardi li safa fil-mira tal-attivisti ta' Delia imma anki Chris Said. B'attivist ieħor ta' Delia qal lil Said li lanqas lawċin ma vvutawlu. Laqas lawċin ma vvutaw lek għajdinna! Laqas lawċin ma vvutaw lek! Ħaj misli l-kamera. Intant deputati li sfiduċjaw lil Delia mill-ewwel ħarġu wonqhom għal Azzopardi. David Take qal li Azzopardi qed jgħix il-Qorti. Filwaqt li jesprima s-solidarjetà miegħu David Take qal li huwa tal-mistħija li ħaddieħor qed jgħiru u jħebb għalih.